il-Kazakstan, it-Taġikistan u l-Kirgistan, 3 pajjiżi fl-Asja ċentrali li fi żjara f'kull wieħed minnhom fi 3 ijiem il-Ministru Chairperson tal-OSCE Ian Borch iltaqa' mal-ogħla awtoritajiet u wassal il-messaġġ dwar l-irwol importanti tal-OSCE u li l-kooperazzjoni reġjonali hija ċavetta l-istabilità u sigurtà mhux biss fl-Asja ċentrali imma anke lin. Fl-ewwel waqfa f'Astana l-kapitali tal-Kazakstan, il-Ministru Borch iltaqa' mal-President Kassym-Jomart Tokayev u f'konferenza tal-aħbarijiet mad-Deputat Prim Ministru Murat Nurtlew, il-Ministru Borch faħħar il-mod kif il-Kazakstan qed imexxi bl-eżempju permezz tal-impenn li jżomm il-paċi u s-sigurtà bħalma għamel meta ospita t-taħdidiet bejn il-Ministru tal-Affarijiet Barranin tal-Armenja u dak tal-Azerbajġan dwar it-tħejjiet tal-Trattat ta' Paċi. F'Dušanbe, kapitali tat-Taġikistan, iċ-Chairperson tal-OSCE kellu laqat mal-President Emomali Rahmon u l-Ministru għall-Affarijiet Barranin Sirojedin Muridin. F'dawn il-laqat il-Ministru Borch saħaq dwar l-importanza tal-kooperazzjoni reġjonali biex hawn jinelbu sfidi komuni fejn semma fost oħrajn proġetti mirati biex jistabilizzaw il-fruntieri tan-nofsinhar tat-Taġikistan mal-Afganistan. Fil-Kirgistan il-Ministru Borch żar ukoll l-Akkademja tal-OSCE li l-aktar minn 20 sena tipprovdi edukazzjoni fil-livell terzjarju tal-ogħla kwalità lil ħafna studenti mill-Asja ċentrali, l-Afganistan, il-Mongolja u pajjiżi oħra. Il-Ministru Borch qal li nnegozja deċiżjoni importanti li kienet ilha pendenti u li permezz tagħha ntlaħaq qbil mal-President tal-Kirgistan biex jingħata sit ikbar għal din l-Akkademja għax il-bini preżenti sar żgħir għad-domanda dejjem tikber biex iktar studenti żgħażagħ jattendu fiha. Malta bdiet 12-il xahar tal-Presidenza tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa l-OSCE f'Jannar bit-tema Insaħħu r-reżiljenza intejbu s-sigurtà wara li ġiet eletta unanimament biex tmexxi din l-organizzazzjoni għall-ewwel darba fl-istorja tagħha.